Ix-xahar ta' Novembru 2015 se jibqa' nfakkar għaż-żewġ avvenimenti kbar li pajjiżna ospita fi spazju ta' 15, il-Valletta Summit u iċ-Ċogim. Waqt il-programm ħusiġġu l-Prim Ministru Joseph Muscat fisser kif pajjiżna se jkun qed jaħsad frott sostanzjali mill-investiment li jagħmel biex laqa aktar minn 100 kap ta' gvern, id-delegazzjonijiet rispettivi u mijiet ta' ġurnalisti minn madwar id-dinja. Għadna qed nikkalkulaw bħalissa għaddejjin b'eżerċizzju professjonali biex nikkalkulaw il-valur tal-fatt illi aħna xħadna bħala pajjiż. Għax tajjeb aħna hemm il-kontijiet iridu ħalsu ta' dawn is-summits, hemm xertu flus li ġibnejhom aħna minn barra, imma mbagħad in-nies jgħidulek x'ħadna. X'ħadna ovvjament input fl-ekonomija, imma wkoll hemm il-viżibilità. U jien l-ewwel ħaġa li qed lill-tim tiegħi huwa jien irid inkun naf x'ħadna. Għalkemm summit simili jsiru b'mod regolari dawk f'pajjiżna mmarkaw progress notevoli fuq diversi temi importanti. Fosthom it-tema klimatika li għaliha saret sessjoni speċjali waqt iċ-Ċogim fil-preżenza tal-President Franċiż François Hollande u s-Segretarju Ġenerali tan Nazzjonijiet Magħquda Ban Ki-moon. Fil-fatt din kienet biss it-tieni okkażjoni li Ban Ki-moon attenda għas-summit tal-Commonwealth, waqt li François Hollande żar Malta sigħat biss wara li mexxa ċerimonja tal-luttu f'Pariġi. Fi kliem Joseph Muscat, dawn il-fatti jiġdu l-importanza tad-diskussjonijiet f'pajjiżna. Minna nnifisha dawn iż-żewġ fatti, il-preżenza ta' dawn iż-żewġ persuni, issa dan li lim il-fatti li tant kemm kellna Prim Ministri, tant kemm. Minna nnifisha dik turi il-value added globali kif għedna, adding global value, li żżid il-valur globali. U minn dak li għalulna n-nies li ilhom jattendu laqgħat simili, mhux biss kienet organizzata b'mod iffukat din il-laqgħa, imma verament żiedet il-valur globali tal-Commonwealth tagħtu viżibilità forsi bla preċedent. Il-Prim Ministru rrefera wkoll għall-kwistjoni taż-żona Schengen. Wara li estenda s-sospensjoni tal-ftehim Ewropew sa tmiem is-sena, Muscat affaċċja kritika mill-Oppożizzjoni li minn banda anqlet allarm żejjed u mill-banda l-oħra kienet kontra s-sospensjoni taż-żona Schengen sal-aħħar tas-sena. Meta sospendejnieh, bdew ġejjin sitwazzjonijiet fejn fil-waqt li qabel jien min qed jasal Malta mill-Italja, min qed jasal Malta minn Franza, ma stajtx niċċekkjah. Issa kull persuna kemm meta jkun qed jitlaqx, kulħadd żied il-kontrolli. Kemm meta jkun qed jasal, jien nibda nara minnu. U jekk ikun hemm persuna li hemm dubju dwar il-passaport tiegħu jew tagħha, dik il-persuna titwaqqaf. Id-deċiżjoni tal-Gvern Malti mill-ewwel uriet li kienet waħda qlija, tant li b'riżultat tagħha nkixfu records immexxija minn persuni kriminali involuti fit-traffikar tal-persuni. Filwaqt li pajjiżna jrid iwaqqaf din is-sospensjoni mill-iktar fis possibbli, il-Prim Ministru saħaq li ebda bidla mhu ser isseħħ għall-iskapitu tas-sigurtà u l-interess nazzjonali.